Il-President ta' Kooperattivi Malta esprima d-diżappunt tiegħu rigward it-tibdil fil-liġi tal-kooperattivi, liġi li ilha 20 sena ma tiġi aġġornata. Waqt laqa mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, Daniel Xkembri, il-President ta' Kooperattivi Malta, qal li l-Gvern raqad fuq din il-liġi u barra minn hekk f'din il-liġi li qed tiġi proposta diġà ingħataw żewġ żbalji li mhix tħares lejn il-futur u li pajjiżna jinsab lura ħafna meta kumparat mal-bqija tal-Ewropa. Aparti minn hekk Xkembri fakkar li ma saret l-ebda konsultazzjoni magħhom dwar din il-liġi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu saħa li din l-attitudni min-naħa tal-Gvern ta' Robert Tabela ta' ejja ħanħilsu trid tieqaf. Bernard Grech issuġġerixxa lill-Kooperattiva Malta sabiex tfassal dak li qegħdin jipproponu huma bħalma kien ġara 20 sena ilu meta tfasslet il-liġi li għadha titħaddan sal-lum il-ġurnata. Din il-liġi skont il-President tal-Kooperattiva għandha timmodifika l-ikbar kwistjoni fejn bħalissa hemm sitwazzjoni ta' żewġ federazzjonijiet li qed jippersonifikaw lil xulxin, meta minflok għandu jkun hemm demokrazija pura bil-pluralizmu kollu tagħha. Jakkumpanjaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għal din il-laqa kien hemm id-deputati Robert Kutajjar u Tony Bezzina, kif ukoll Norma Camilleri, kandidata ġdida tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew.